Għal-mod kreativ li nexxilek tawto tistiden ruħek fuq dan il-podcast. I'm gonna paraphrase, u għabli ħankisra, mux namel ġustizja għal Niftakara, Niftakara kelma b'kelma. Niftakara, mela wara illi stedint fil-program tiegħek kien ġiet imxandra intervista ma' ċerta Dr. Robert Musumeci. Rajta kollha l-podcast ta' Robert Musumeci? Le, ma rajtix kollha, rajt ftit. Imma basta nara kollha. Le, ovvjament. Le, m'intix obbligat. Imma mill-ftit li rajt. X'inhu l-assessment? Fimni, idejaqni u daqsxejn. U ftakart imbagħad minn banda l-oħra kemm ħadd pjaċir nara l-intervista ma' Albert Bell, probably iktar bnejn cool f'dal pajjiż jiġifieri. U tħalt fuq Facebook insomma jinktib l-ambizzjoni prinċipali ta' ħajti hija li jew inkun cool biżejjed jew zibel biżejjed li niġi mistieden fuq il-podcast ta' John, ovvjament jiġi sħabi xalata u hekk jiġifieri ħafna kummenti kulħadd jibilu fajnu u hekk u inti battet sam stej ġibditlek l-attenzjoni u stedint li jiġifieri. Naħseb batiri. Kif waslet hekk? Kif waslet? ċadbat l-screenshot. Insejta. Insejta eżatt, ma naf li wasla għandi u għattilla kemmu. Mbagħad inti bat li qed li Charles irrid inċempillek, irrid inkellmek u mort fuq sabi qedtilhom wupp bat li John. U sabi qaluli kemm nixtiequ li iċempillek u wara dak l-email disgustantament autopromotorju tiegħek iċempillek u jgħidlek bro, nżabbak mhux impaxxik nistiednek fuq il-programm. Mu taqta' hekk jiġifieri. Dak li xtaqgħu jiġifieri. Però ma kellux ikun. Ma kellux ikun, minn flok għandna din il-podcast. U estremament kontent li ma kienx hekk.